Aktar ma jirriforma, il-Partit Laburista iżjed ikollu waċċ għal iktar riformi. Mit-tnejn sal-aħħar tal-ġimgħa dan il-prinċipju se jkun kruċjali biex il-Partit Laburista jagħmel sejħa li twassal biex iktar nies jipparteċipaw fil-kampanja Renew bilan li jibqa' l-akbar forza politika f'pajjiżna li tagħmel differenza pożittiva f'ħajjet in-nies. Din il-kampanja li tnediet ftit tal-ħin ilu waqt il-programm Pjazza immirata biex f'seba' tiem il-Partit Laburista jilħaq l-isfida ta' 1000 tesserat li jġeddet jew jingħaqad għall-ewwel darba ma' dan il-moviment. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Randolph De Battista, li jenfasizza kif il-ħidma tal-Gvern tibda mill-Partit Laburista, ixrara li b'kuraġġ u bis-sem ta' kulħadd tista' tibqa' ġġib il-bidla f'dan il-pajjiż. Gvern Laburista qed ibiddel il-ħajja tan-nies b'diversi inizjattivi. Però il-Gvern joħroġ minn ġol Partit Laburista. Min hu l-Partit? Il-Partit huma n-nies illi hemm fih danu. Allura matul din il-ġimgħa qegħdin nistiednu lin-nies biex jissieħbu fil-Partit Laburista qed nagħmlu appell għal membri ġodda u dawk il-membri biex iġeddu s-sħubija tagħhom fil-Partit Laburista. Inaqdu magħna matul din il-ġimgħa. Il-qofol ta' din il-kampanja jintlaħaq is-sibt 4 ta' frar, meta ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jkun miftuħ għal pubbliku bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Dakinhar in-nies jistgħu jsegwu mill-qrib il-ħidma kollettiva fih dan il-partit. Jiltaqgħu mal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, iżuru esibizzjoni unika dwar l-istorja tal-Partit Laburista kif ukoll jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom għal Malta tal-futur. Kull min jixtieq jissieħeb mal-Partit Laburista jista' jagħmel dan billi jċempel fuq 5160-2034 jew jibgħat SMS fuq 5061-9275 jew inkella jissieħeb online fuq www.partitlaburista.org.